Il-ħamiem u d-daħla tal-belt tal-ħafna kienu sinonimi, imma mhux iżjed. Is-santu diħel il-belt tista' tinnota qishom piramidi żgħar iduru fil-għoli fuq ix-xelluk. Staqsejna dwarhom u qalulna li dawn huma parti minn sistema biex il-ħamiem jitnaffru miż-żona tal-Parlament il-ġdid. Tkellimna ma' Peter Merċieqa, direttur tal-kumpanija li qed tieħu ħsieb dan il-proġett. Spjegalna li uħud minn dawn il-piramidi magħrufa bħala Eagle Eye jaħdmu permezz ta' pannell tax-xemx filwaqt li oħrajn jaħdmu bl-elettriku. Il-ħsieb warahom hu li jirriflettu d-dawl u bekk igerxu tjur l-iktar ħamim minn din iż-żona. Barra minn hekk se jintużaw dawk li msejħa flags biex ikomplu jkunu ta' deterrent, kif ukoll sistema li bil-lejl titfaħoss li l-bniedem ma jismax imma li jdejjaq li tjur. Dan kollu bil-ħsieb li jolli l-livell ta' stress ta' tjur f'din iż-żona bla li ġielhom ifittxu post iktar kwiet fejn joqogħdu. Għallilna li l-filosofija tal-kumpanija hija li fejn hu possibbli jagħmlu l-inqas ħsara, filwaqt li l-perit Renzo Piano xtaq l-inqas impatt viżiv possibbli fuq il-faċċata tal-Parlament. Fejn tista' tuża soluzzjonijiet li huma non-lethal, non-toxic, għalfejn tħammeġ u għalfejn toqtol. U dis-soluzzjoni kienet l-aħjar fit għal-filosofija tagħna u għal-filosofija tal-perit. La darba jkun les dan il-proġett b'din l-inizjattiva għall-inqas il-membri parlamentari se jkunu ċerti li jidħlu għas-seduti parlamentari bil-ġlek nadif.